Wara l-ħalba li għamlet matul il-jum tal-ħadd, it-tnejn filgħodu sabaħ b'jum sabiħ, beluf ta' studenti u tfal jirritornaw lura għal sena skolastika ġdida. Wara l-btajel tas-sajf, l-iskejjel f'pajjiżna fetħu l-bibin tagħhom biex jilqgħu ftit aktar minn 56,000 student lil 25 ta' Settembru fisser għalihom l-ewwel jum tas-sena skolastika l-ġdida. It-temp bla dubju għen lil min forsi kellu xi ftit ta' dwejja li ma setax ikompli jitnikker kemm irid fis-sodda. Buċċa mad-dawlu lesti għal dak li hemm imħejja għalihom, it-tfal u l-istudenti imlew il-klassijiet li fihom se jkunu qed jieħdu t-tagħlim tagħhom. Waqt żjara li l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo għamel fl-Iskola Medja tal-Kulleġġ San George Preka fil-Blat tal-Bajda, One News tkellem ma' tliet studenti, Roberta Lamagna, Charlotte Zoppardi u Giulia Zammit, li tkellmu magħna dwar kif ħejjew ruhom għas-sena skolastika l-ġdida. Il-bieraħ preparajt il-basket tal-affarijiet li kelli bżonn. Preparajtu minn qabel ovvjament, imma biex il-bieraħ ċekkjajt jekk kellix kollox. Bil-bieraħ għamilt il-basket, preparajt il-pocket, żbarazzajt l-imbarazz li kelli fuq il-desk biex meta nidħollu l-iskola jkolli desk nadif biex naħdem fuqu. Fis-sajf qatt noqgħod nirrevedi għax issa ġejjin low levels u hekk noqgħod naqra ftit imma gawdejtu wkoll, għamilt time management. Immissa ġilħin is-serjetà u jkolli noqgħod attent għal-lessons. Ma naqasx ukoll l-ottimizmu għas-sena skolastika l-ġdida, bl-eżamijiet u ħbieb ġodda ikunu fuq net tal-aspettattivi tagħhom. Din is-sena tħares li għalli nistudja aktar, ħalli jekk Alla jrid nkun form 3.1. Nipprova nagħmel ġodda. Li nagħmel ħilti biex immur tajjeb fl-eżamijiet, nagħmel ħbieb ġodda u li mmur tajjeb. Nistenna li nirrevedi x'għamilt form 3, 4 u 5, nitgħallem affarijiet ġodda biex imbagħad jekk Alla jrid imur tajjeb flow levels. U jidher li s-sajf ma naqsux milli jgawduh, hekk kif għamlu attivitajiet kemm felħu, filwaqt li serva bħala perjodu biex jistrieħu minn 9 xhur ta' skola. Hija gawdejtu biżżejjed. Waqt is-sajf għandi ngħid li rajt ukoll għax ħalli nkun preparata wkoll. Ma tajjeb għaddejtu l-sajf. Intqajt ma' ħbieb, sifirt u gawdejtu sal-aħħar. Jiġifieri issa lesta biex immur lura l-iskola, l-rutina u nibda nistudja kollox. Immur il-baħar, noħroġ ma' sħabi, nara li d-dar huwa kollox sew. Il-kap tal-iskola Annabel Borġ Gaffarena tkellmet dwar il-ħidma li saret biex l-iskola medja tkun ippreparata biex tilqa' lill-istudenti. Fis-sajf jibda l-preparazzjoni ta' maintenance u affarijiet tal-bini. Din is-sena għamilna tisbieħ fil-kuruturi, fit-twieqi, żbajna klassijiet, jiġifieri dan kollu grazzi għat-tim ta' nies tal-maintenance li għandhom jaħdmu miegħi. Jiġifieri huma nies tal-iskola li bħeġġa kbira fis-sajf f'dik is-sħana jaħdmu biex ikollna naqra ambjent aħjar. Sa dan it-tant nawguraw lill-istudenti u lill-għalliema kollha għal din is-sena skolastika.